Fis-sena tal-Ġublew Straordina tal-Ħmina din is-sena, id-Djoċesi ta' Għawdex qiegħda timpenja lilha nfisha fi proġetti żgħar ta' solidarjetà u ta' mħabba lejn l-oħrajn sabiex fuq l-istedina li qed jagħmlilna Papa Franġisku anke d-Djoċesi tagħna il-poplu Nisrani tagħna u lejn il-Gżira jimpenja lilu nnifsu f'ġesti konkreti ta' solidarjetà. Bħala proġetti partikolari ċkejknejn fuq livell djoċesan, il-Knisja f'Għawdex qiegħda timpenja lilha nfisha biex tospita xi familji, numru żgħir, numru limitat minħabba l-mezzi tagħha ta' familji ta' rifuġjati, ukoll sabiex tilqa' grupp ta' studenti żgħażagħ mill-Iraq li ma' studenti flimkien mal-għalliema tagħhom ġarbu għal diversi snin dawn l-aħħar snin forsi ħajjithom kollha l-esperjenza qalila tal-gwerra f'pajjiżhom u fil-pajjiżi ġirien u b'mod partikolari il-persekuzzjoni minħabba l-figli tagħhom nisranija. Difatti dan il-grupp li aħna ser nospitaw fil-Gżira tagħna bejn il-25 ta' Ġunju u 2 ta' Lulju huma l-koll insara fil-maġġor parti huma Kattoliċi bħalna u oħrajn huma insara Kopti. U din l-esperjenza li aħna se nagħmlu flimkien għandha bidu partikolari, bidu sabiħ. Kien madwar sentejn ilu illi arċipriet tad-djoċesi tagħna ta' waħda mill-parroċċi tad-djoċesi tagħna iltaqa' ma' saċerdot Kattoliku mill-Iraq, Father Douglas Vazi, u ara l-esperjenza tiegħu ta' kif huwa li ġarrab il-persekuzzjoni u anke jinħataf minn terroristi u ġej torturat għal xi jiem. Iddedika ħajtu kollha u għadu jiddedika ħajtu kollha biex jgħin lil dawk li huma persegwitati minħabba il-fidi nisranija tagħhom u anke gruppi minoritarji oħrajn fl-Iraq. Dan is-saċerdot allura kien mistieden f'Għawdex għal festa tal-parroċċa tan-Nadur u il-komunità parrokjali tagħtu merħaba kbira u kien jingħata wkoll prominenza fuq il-mezzi tax-xandir ta' pajjiżna minħabba l-istorja partikolari, straordinarja qawwija tiegħu. Minn hemm nikted din ir-relazzjoni u waqt li kienu jitkellmu u l-isqof tagħna bdew jistudjaw xi modi kif aħna bħala djoċesi nkunu nistgħu ngħinu lid-diversi inizjattivi li huwa għandu n-naħa ta' fuq tal-Iraq fil-belt ta' Erbil fejn hemm ħafna rifuġjati insara u ta' twemmin ieħor jgħixu f'kampijiet. U minn dan id-diskors, minn dan id-dialogu nibdet l-idea li d-djoċesi tistieden grupp ta' tfal jew ta' studenti sabiex jiġu qattaw ftit tal-jiem hawnhekk fil-Gżira tagħna sabiex jingħataw opportunità differenti ħalli jaraw dera differenti tal-ħajja li tikkumplimenta l-esperjenza tagħhom. Mhux tant biex intuhom ftit respajt ta' ġimgħa mit-challenges mill-isfidi partikolari tal-istorja tagħhom imma biex flimkien mal-proġetti illi qegħdin isiru f'pajjiżhom stess dawn l-istudenti dawn iż-żgħażagħ jiftħu l-qalb u l-moħħ tagħhom u l-kultura tagħhom għal realtà ferm ikbar minn tagħhom mod li jekk ikunu jistgħu jaraw il-ħajja mill-lenti aktar ta' tama u differenti. Fl-istess waqt nemmnu li din l-esperjenza tista' tkun u għandha tkun ta' għajnuna għalina kemm bħala djoċesi, bħala insara u anke bħala poplu għaliex tiftħilna moħħna u qalbna mhux biss biex nagħmlu ġest ta' solidarjetà għal ftejt tal-jiem, imma biex noħorġu ftejt il-barra mill-ottika tagħna, mill-ordinarjetà tagħna, mill-mod ta' kif aħna nirraġunaw, mill-mod ta' kif aħna nħarsu lejn il-ħajja. U nixtħu għajnejna b'mod partikolari fuq ir-realtà importanti ħafna li ftejt nisimgħu dwarha u forsi ftit inqas nagħtu każa mhux biss aħna mad-dinja kollha. Dik tal-persekuzzjoni ta' ħutna l-insara f'pajjiżi b'mod partikolari fil-Lvant Nofsani minħabba t-twemmin Kristjan tagħhom. Din l-esperjenza taqbel ħafna anke mal-pjan pastorali djoċesan fejn jitkellem ħafna fit-tul dwar is-solidarjetà li għandu jkollna knisja inklusiva, knisja li tiddialoga, knisja bil-bibien miftuħa, knisja li lesta tkun umli biex titgħallem mingħand l-oħrajn u jaqbel ovvjament mod partikolari mal-istedina li qiegħed jagħmel il-Papa għal din is-sena tal-Ġublew. Hemm grupp sabiħ ta' żgħażagħ u ta' persuni adulti f'kumitat li qiegħed jaħdem f'kollaborazzjoni mill-qrib
ma l-Iraq stess biex issir dejn iż-żjara. Iż-żgħażagħ ġejjin minn skola Kattolika għandhom l-età ta' 12-16 sena huma 19 u magħhom se jkun hemm 5 għalliema taħt it-30 sena lura ġenerazzjoni żagħżugħa ħafna li fija hemm it-tama li tibnej futur aħjar mhux biss għall-insara tal-Iraq imma wkoll għall-komunità Iraqina kollha. Permezz ta' din iż-żjara aħna nixtiequ noħolqu skambju bejn dawn iż-żgħażagħ tagħna nixtiequ nitalmu minn għandhom kif huma jistgħu jitalmu xi ftit minn għandna. Nixtiequ naqsmu pereżempju eroq simili bħalma hija r-reliġjon Kattolika, r-reliġjon Kristjana tagħna. Bħalma hija pereżempju l-lingwa simili tagħna fil-fatt huma għandhom kurzità kbira biex ikunu jafu kif fi gżira daqshekk xkejkna f'nofs il-Baħar Mediterran hemm poplu li għandu lingwa semitika li tixbaħ ħafna lill-lingwa tagħhom waħda fost il-lingwi tagħhom għax huma għandhom barra l-Arbi għandhom lingwi antika ħafna. Niftakru illi l-Iraq, il-Mesopotamja l-antika hija il-bennina ta' ċiviltajiet antiki, hija lingwa ta' kultura, hija lingwa tal-kitba. U qegħdin naħdmu fuq programm sabiex din l-ottika dawn il-prinċipji, dawn l-objettivi li aħna nixtiequ nilħu ta' skambju, ta' mħabba, ta' reċiproċità, ta' ħajja flimkien, ta' tama, li ntalmu minn xulxin, li nofrulhom ukoll ftit tal-mistrieħ u divertiment li laqgħu ma' poplu Ewropew, ma' dinja tal-Unjoni Ewropea, ikun jista' iseħħ fi programm varjat li jinkludi momenti ta' rilassament, ta' divertiment, ta' logħob, ta' skambji, ta' kultura, li nżuru l-postijiet ovvjament l-aktar turistiċi ta' pajjiżna. Taħlita minn kollox nittamaw li dejn l-esperjenza tkun esperjenza sabiħa. Li nitħabtu wkoll anke grazzi għal diversi sponsors li aħna għandna biex kunu nistgħu nsibu fondi biżżejjed għal din bil-esperjenza dan il-proġett. Nistmaw li din l-esperjenza ser tiġina l fuq minn 35 madwar 35-40,000 euro b'mod partikolari minħabba l-ispejjeż kbar li hemm marbuta mal-biljetti tal-ajru li vjaġġar. Imma għandna tama qawwija illi l-poplu tagħna iħossha bħala esperjenza mhux ta' erba' min nies imma tal-komunità Kristjana kollha, anzi tal-komunità kollha tal-gżira tagħna.